Id-deputat nazzjonalista Karola Colina qed ikkummenta qudiem li jżomm għaddejja ribellioni kontra l-kap Adrian D'Elia. Wara li fil-jum tal-ħamis uża konferenza tal-aħbarijiet tal-parti stess biex jattakka lil D'Elia, fil-jum tal-ġimgħa ħares tqarrija ffirmata minnu u fiha m'għaddejjaq xejn isemmi Shift News. Fera oħra tal-fazzjoni Simon Busuttil ħalfet li teqret lil D'Elia. Fis-tqarrija li ħareġ f'isem il-partit ta' D'Elia iżda ffirmata minnu, Karola Colina tenna dak li riedet ix-Shift News biex il-Prim-Ministru Roberta Bela jippubblika l-ittra tar-riżenja ta' Joseph Muscat. Din it-talba ġiet miċħuda mill-uffiċċju tal-President. Ix-Shift News twaqfet minn Caroline Muscat, ex-strateġista tal-Partit Nazzjonalista u persuna qrib ħafna ta' Simon Busuttil. Muscat kienet tippoża ta' ġurnalista indipendenti mat-Times. Ix-Shift News mhux darba jew tnejn li bl-artikli tagħha uriet il-bib ta' barra lil D'Elia. Intant il-battuta tal-ħamis ta' Karola Colina baqgħet tidwi fl-uffiċini ta' tmexxija nazzjonalista. Imkejjem fid-dar ċentrali qalu lil One News li Colina wieħed mill-kemm sejħa 17 l-eroj li kien il-perċimes fir-rebellioni qed juża kull opportunità biex jimbarazza lil kap Adrian D'Elia u jkompli jaqtalu saqajh. Fid-daw tal-allegazzjoni tsieri li rsqet Defne Caruana Galizja u li għadhom fuq ras D'Elia li fetaħ kont bankarju f'Jersey u daħħal flus ġejjin mill-prostituzzjoni, Karola Colina qal li dak kollu li huwa ħażin irid jiġi investigat u jittieħdu l-azzjonijiet. Jiena se nibqa' ninsisti illi ssir ġustizzja u li dak kollu li huwa ħażin wieħed jiġi investigat u jittieħdu l-azzjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.